Il-mewta ta' raġel li tilef ħajtu fl-emerġenza tal-Isptar Mater Dei hi waħda xokkanti. Raġel li daħal għall-għajnuna iżomm sidru bluġi iżda l-għajnuna waslet tard wisq. Quddiem dan il-fatt l-editorjal ta' The Malta Independent iddiskriva din is-sitwazzjoni bħala waħda inkwetanti ferm. Bl-editur ifakkar f'dak li huwa bażiku li kull persuna illi jkollha emerġenza ta' saħħa jeħtieġ tgħaddi mid-dipartiment tal-emerġenza. Iżda kif fisser il-President tal-MAM Martin Balzan, l-emerġenza m'għandix tobba biżżejjed f'każijiet ta' emerġenza, mod speċjali biex ilaħqu mad-domanda dejjem tikber f'pajjiżna kaġun ta' żieda fil-popolazzjoni. Martin Balzan dejjem spjega kif pajjiżna għandu nuqqas kbir ta' professjonisti fis-settur tas-saħħa u kien għalhekk li appella lill-Gvern biex jieħu azzjoni dwar dan sabiex ma nibqgħux naraw iktar telf ta' ħajjiet. L-editorjali kompli jispjega kif issa wasalna f'sitwazzjoni fejn daqs li kieku qed inwaħħlu biċċa stik biex nippruvaw nagħlqu ferita li ilha miftuħa għal aktar minn 10 snin. Dan qed jirriżulta f'telf ta' professjonisti li għandhom snin twal ta' esperjenza. Sitwazzjoni li l-edituri qisha bħala waħda li qed issofri b'mod kbir minn nuqqas ta' pjanar. U kien hawnhekk fejn staqsal fejn l-awtoritajiet konċernati ħallew din is-sitwazzjoni tasal fejn waslet. Sitwazzjoni li issa qabżet sew il-linja l-ħamra. Sitwazzjoni li mhux biss qed ibagħtu l-pazjenti kaġun tagħha imma anke l-ħaddiema li ma jifilħux aktar pressjoni li qed jaffaċċjaw. Bl-editorjal jagħlaq b'appell wieħed li l-Gvern jeħtieġ jirranġa din il-kriżi illum qabel għada.